Bejn Jannar u Ġunju ta' din is-sena r-Reġistru Pubbliku ta' Malta Għawdex irreġistraw total ta' 2197 twelid ġdid li minnhom 1138 kienu subien u 1059 kienu bniet. Ġew irreġistrati wkoll total ta' 2221 imwiet li minnhom 1139 kienu rġiel u 1082 kienu nisa. Dan ħareġ minn statistika li ppubblikat l-Aġenzija Identità l-ewwel 6 xhur ta' din is-sena bir-rapport jenfasizza fuq l-isforzi kontinwi tagħha biex tipprovdi servizzi effiċjenti, affidabbli u siguri lir residenti f'pajjiżna filwaqt li żomm standards għoljin ta' fiduċja tal-pubbliku. Interessanti wieħed jinnota li l-istess ċifri juru li n-numru ta' twelid u mwiet fl-ewwel 6 xhur ta' din is-sena f'Għawdex kien l-istess, jiġifieri 183. Fl-istess perjodu ġew irreġistrati total ta' 72 żwieġ f'Għawdex u 991 f'Malta. B'mod ġenerali r-Reġistru Pubbliku f'Malta ħareġ 38,603 ċertifikati li kienu jinkludu 17,499 ta' twelid, 6,724 ċertifikat ta' żwieġ u 12,380 ċertifikat tal-mewt, waqt li Reġistru Pubbliku f'Għawdex ħareġ 2,881 ċertifikat li jinkludi 1099 ta' twelid, 343 ta' żwieġ u 1,439 tal-mewt. Sa dan it-tant f'konformità mal-obbligi regolatorji tagħha taqsima tal-compliance f'identità wetqet total ta' 92 ispezzjoni biex tiżgura l-konformità mal-liġijiet u l-istandards rilevanti. Dawn l-ispezzjonijiet saru b'kollaborazzjoni ma' entitajiet governattivi oħrajn fosthom il-Korp tal-Pulizija Transport Malta, il-Leża u Jobs Plus. L-ispezzjonijiet saru f'diversi postijiet tax-xogħol fosthom f'siti ta' kostruzzjoni, fit-toroq f'Malta Għawdex kif ukoll f'26 post ta' divertiment, inklużi lukandi u ristoranti. L-istess taqsima wetqet ukoll 299 investigazzjoni b'enfasi partikolari fuq irregolitajiet sospettużi u referiet 147 individwu lil korp tal-Pulizija l-aktar investigazzjoni jew passi legali skont il-bżonn. Dawn l-isforzi jirriflettu l-ħidma kontinwa tal-Aġenzija l-aktar sigurtà ċittadini Maltin wawċin. It-taqsima tar-riċerka proċessat total ta' 17,306 riċerki li minnhom 7,681 kienu testamentari, 54,833 normali u 37,421 aġġornamenti. Sa dan it-tant l-Uffiċċju tal-Passaporti ħareġ total ta' 26,008 passaporti ġodda bix-xahar ta' April kien l-aktar wieħed impenjattiv b'4,795 passaport maħruġ u miġbur. Dawn iċ-ċifri juru tnaqqis meta mqabbel mas-sena 2024 jekk kif fl-ewwel 6 xhur tas-sena li għaddiet ġew ipproċessati 29,799 passaport. Fid-dawl tal-eżerċizzju nazzjonali tat-tiġdid tal-Karta tal-Identità Maltija, it-taqsima rilevanti reġistrat tal-baqgħu s-servizz. Fil-fatt matul l-ewwel nofs ta' din is-sena ħarġet total ta' 57,891 karta tal-identità ġdida ċittadini Maltin f'Malta u Għawdex. L-aktar xahar impenjattiv kien Mejju fejn inħarġu total ta' 11,321 karta tal-identità li minnhom 8,473 kienu atti ġdid. Dawn iċ-ċifri riflettu d-dedikazzjoni kontinwa tal-impjegati tal-Aġenzija Identità f'diversi dipartimenti u taqsimiet biex jiżguraw li s-servizzi jibqgħu aċċessibbli fil-ħin u siguri. L-Aġenzija tibqa' impenjata li żżomm l-ogħla standards floti tas-servizzi li tissalvagwardja l-integrità tal-identità u li tejjeb l-esperjenza taċ-ċittadini f'kull aspett tal-operat tagħha.